Il-kumpaniji tal-assikurazzjoni se jżommu l-istess rati marbuta mal-premiums ta' proprjetà f'Marsaxlokk u l-viċin. Dan wara li għamlu riċerka meħtieġa dwar ir-riski marbuta mal-impjant tal-gass. Ramon Mizzi, direttur tal-Allcare Insurance, jgħid li kien sorpriż meta sema b'dawn il-qlajiet. Biss sa fejna fina ma kien hawn l-ebda ċaqliq fis-suq li jindika li se jkun hemm xi tibdil fil-prezzijiet u nkun sorpriż illi nisimgħu li se jkun hemm xi ċaqliq. Jikkonferma li r-rati se jibqgħu l-istess. Aħna m'għandniex bħala kumpanija l-intenzjoni illum li nollu xi assikurazzjoni ta' xi proprjetajiet li għandna viċin tal-erja in kwistjoni u ma nafx li hemm kumpaniji li għandhom daħsib. Ivan Buttigieg, il-kap eżekuttiv tal-kumpanija tal-assikurazzjoni Antours, jgħid ma' One News li l-impjant tal-gass mhux se jaffettwa l-premium. Mill-lat ta' insurance aħna nistgħu nassiguraw lill-klijenti tagħna li bit-tanker u mhux bit-tanker il-premiums ħajbqgħu kif huma. Ġifieri il-fatt li jkun hemm l-istorage tal-gass fuq tanker mhux se jaffettwa l-premium. Iqis il-qlajiet li jista' jkun hemm ċaqliq fil-prezzijiet bħala politikament partiġjani. U mir-rapporti li ħarġu sissa jidher biċ-ċar li dan m'hemmx periklu u li l-qlajiet kollha li qed jingħadu bħalissa huma qegħdin biss isiru għall-att politiku. Jgħid ukoll il-kumpanija diġà għamlet ir-riċerka tagħha dwar ir-riski marbuta mal-impjant tal-gass. Il-kumpanija tal-assikurazzjoni jaraw x'risk ħażert, il-kelma teknika hija x'risk ħażert hemm u le mir-rapporti li ġew pubblikati sissa jidher li da m'hemmx periklu u m'hemmx għalfejn noqogħdu nallarmaw ruħna. Intant, kumpaniji oħra tal-assikurazzjoni ikkonfermaw mal-ġurnal The Malta Independent li l-assigurazzjoni f'Marsaxlokk mhux se tiżdied. Għaldaqstant dak li prova joħloq dubju dwaru l-kellim tal-enerġija George Puluccino għal darb'oħra tilef il-kredibilità tiegħu, xi ħaġa li tissimbolizza l-Partit Nazzjonalista.